Hawnhekk lura għal-programm, kif tafu llum għandna programm partikolari, se jkollna ħin nilagħbu għax ħafna minnkom għandkom kurżità, imma il-mistieden li jmiss kellu jmur jixtri li xi ħaġa, nispera illi ġej hawn naħseb li wasal, nispera li qdini. Għalix meċ l-istess people tal-aħħar darba, ħanaraw daqsxejn. Bidlu l-fashion. Viva, ħanaraw. Onesti! U daċxejn mużika! Ikkargat. Daċxejn, idarruni bċertu mużika, ma daċxejn. Tlaqna. Kem ġibtinna kpipi, għan il-bsuwom daw. Wijed għal-kulħat? Santa Claus għal-miliet. Mela, ħanaraw daċxejn. Il-people il-barnużi tal-elf. Isma da wara u d-din fej, kif il-widnejn fil-ġnub, u xekkara. Il-widnejn. Tnejn, orra. Għandi wieħed għal-ġon, għara fejn ħalli u l-ek ġon. Mill-ewel, ħalli bisu l-ekin ġibiri, ħalli krossi daċi Antonella. Krossi, għarranġa jisutija. Daħal kun il-xejdulu il-xejdulu. Balletto. Dak tal-futbolers, il-team tal-futbol ma jkollhom xejdulu bħalissa. Il-meskot. Il-meskot tad-disawn. Imma jibux għad-disawn, għaddi kullimkien. Mela, Jiena mux għad-disaw, jiena għad-dilem. Għad-dilem. Isma' niftit, isma'. Jew tkonferma kulħadd jew le, sala l-bistu ġon titlibsu lili wkoll. Ġini nitċajtaw. Ġini nitċajtaw. Meta naqbdu ċertu, per eżempju, titli ta' programmi, per eżempju, innaf arani issa, arani għada. Jew, tista' tkunin, nista' nkunin. Hemm ħafna oħrajn. Għaddisaw, għaddilem, u wassalem. Kif inti? Tajjeb, jiena preparata l-miliet. Mistek għax inti ġib l-good luck, Seħlew. Mistek naqra. Porta fortuna. Inti tagħmel li ngħidlek. Kull ma ħatajd l-lum ma ħanamel, għax l-lum fem lejlet il-miliet. Nerġgħu nagħmlu dik il-weda. Namlu dik il-weda. Oġbitom, il-telespettaturi. Mela ħanibdew jien. Christian. Ma'kom jiena bir-rajt. Iva. Left jew bir-rajt. Tittu tużaw il-mike għalilkom. Id-direttur. Xinkella. Nibda nisma l-vuċi titla. Mela, jien. Ismek. Ismek. Antonella. Ok. Illum. 24 ta' Diċembru. 24 ta' Diċembru. 2021. Et niddikjara. Illi lest. Li namel. Dak kollu. U li hemm bżonn. U ma tgħidlix. Fejn hemm bżonn. Kif ikun hemm bżonn. U li tgħidli. U li tajdli. Antonella. Vassallo. U r-rest. Il-komplament. Inħalli. Bixek. Dal-proponiment Kulħatjeni. Illum għandek bżonn lajnuna, Illum ġejja. Illum, Mela, għax staqsejtek, kif narak nitħawat jiena. Mux inti Ma tosib il-position, u nitħawat, vera. Jienek, imdorin ħafna positions. Mela, u dom xej, mela, u nekk għanna 1, 2, 3, 4, u John kemaw. Ġnieġel. Ġnieġel, jgħidulhom ħafna. Ġnieġel. Mela, inti, kif beħsibek? Tqatta il-miliet, għax dik għandi kurzita jiena. Mela, kollox preparat, kollox programmat. Xi preparajt u xi programmajt. Mela, il-lejla se nkun xogħol, però ħankun xogħol għal-qalbi għax ħankun. Nista' ngħid ma li ma kantanta se nkun u selli għalija wkoll. Hija spija, mela. Il-lejla ħankun ma' Claudia Faniello. Claudia, looking forward għal-lejla, ejja, let's rock the city. Dan xaġa fuqek. Dan xaġa minn warajk. Pastas, issa wara l-programm nitkellmu jiraw. Għalli mux mistiden xaġej. Mas mi għaj kien sajkun, ma bidlet. Kompli. Isma, nara xaħġa. Issa nara xa iktar. Ħana mill-lek rasek. Minn flok il-ballum, bax xifti. Le, ma taqtalix il-xot. Il-xot, Daqsajn iktar la. Għadabdu minnu, Tara kem jgħet eżat. Imbagħad ovvjament għada l-miliet
ħanqattaw mal-familja u mat-tzijiet ukoll, se jkun hemm il-kuġini, se nkunu familja Alright. maquda bħalma normalment il-Maltin uħobbu qattaw il-miliet. U flaxija ġejjin xi ħbib tiegħi, id-dar tiegħi, u se nilagħbu board games. Diġà vera, u ġejjin ħanamlu kompetizzjoni. Tirbaħ ħafna drabi, indi, Iva, però mbagħad jiena fejn jidħol il-lob. Daqsxejn kif jgħidu l-Franċiżi mauvais joueur. Jiġifieri jiena kont irid nerba'. Daqsxejn sore loser. Kont irid nerba'. Le, m'iniex sore loser, imma dejjem f'kollox, Imma l-mer tipprova, jiena qas biex nipprova, dejjem mhux ħanagħmelha. Jiena nagħmel Jiena kompetittiv ukoll. F'kull anke f'kull ħaġa. Jien kompetittiv ukoll. Għandi daqsxejn ħin. Għandi daqsxejn ħin kemm Isma, unek għanaraw daqxejn. Iva, ħanibdew natuhom daqxejn il-linja xillum daqxejn batuta jiena. Imma, ismawni, ħanibdew nilabu għalli ġiġ ħaġa importanti ħafna, meta tiġi biex tilab, terġa' niġu tfal. Mhux hekk ngħidu, kien hemm xi logħba inti illi tħobb tagħmel. Iktar minn waħda ta' Bħal? l-qara l-lob tradizzjonali kont nħobbu żej bil-pass titfal tiġibor il-ġebla. L-ewwel jitlaq. Bil-ġib. Għalek tħobbu l-Android jaqbes. ċippitatu. Mux ħeddoq inna xaħġa. Xaħġa ma nafix. Xaħġa. Dawn jgħidu t-telefonati. Marbuta mal-passju, nkella mal-lob tradizzjonali Malti. Ftit tal-ġimatilu konna milna waħda. It-tfal tal-lum marbuta. Mela, kemm sabiħa, vera sabiħa. ċennu xek. Nsellu għalih. Hemm xi kanzunetta li vera tħossa tfani jekk ngħidilha. Taf kif? Inti semmejt l-ewwel il-Jingle Bells vera ma toġbokx. Le, naraħħa bla sens. Jiena mhux marbuta tal-miliet, ma hemm hekk hemm song li vera ddejjaqni taf li mi. Dik il-Birdie song. Somma anke l-makkarena ta' bla sens. Bla sens. Hemm ħafna songs li mhux tal-miliet, imma ħafna song. Jiena Titanic pereżempju. Dik għabbadni depression jiena dik il-kanzunetta. Jekk għaddu illa ħajkun nagħmlu ta' Jack Rose. Ekku. Ħanna ħirġu biex jaqali fil-baħar. Inti trid tgħidli Jack I'm flying. Jack I'm flying. Jack I'm flying. I'm flying. Rose. Up she goes. Tista' kantanna biċċa. My lovely Rose. Dik il-biċċa. Xi Celine Dion tola. Ma niflaħiex. Biex ma ngħidx. X'jaqbadni meta nismagħha da vera. Oħra dejjaqni. Inti għandek jien xi kanzunetta li ddejqek vera, Minn mużika nħobba, imma hemm bħal di Titanic mhux xi waħda li meta nismagħha hekk mhux xi. Inti Christian. Jina, le, toġobni Jingle Bells, jena xta peress li ma toġobx lilek. Tara. U għandu u jena. Wejja. U kolet nejf daqqa se jamlu, ħanara. Tlaqna. Quattro mani fidejhom. nistennieh. Proset, proset. Jiena ma konċ Ġesu, għandi ċintorin tal-lastiku, mnalla tal-lastiku, għax ġafaqa. Tlaqna, da'
Id-diw id-do. Isma. Piruetta tal-aħħar. Ejja, ħdejja. Isma, jien jaqbadni kurzita. Għajdi, għajdi. Għanna nislu ħagġa fuq il-linja. Ups, skużani. Ommok, x'kienet tara meta kont fil-ġuf taħħanti? X'taħseb li kienet tara tajdlek? Jew tisma. Ngħidu hekk. Jett tara l-kartums, jew hekk, l-animation. Insaqsuha ta' Imma naħseb jew kienet tieħu ħafna porridge. Dak kollu carbs, allura ħrissiet. Spinaċi. Mela, nieħdu t-telefonati tagħna għax qed bikkuni bidda. 2291341 jew 402 ħalli nibdew nilagħbu magħkom it-telespettaturi. Hello. Hello. Min għandna fuq il-linja? Hello, Antonella. Iva, min inti? Jina Kejti dik tal-ċempet lek il-bira, Kejti Bartola Kejti, nselmulek, Kejti, fl-axħar, innexxilek taqbad maħna, mela. Kejti. Please consult your directory. Mela, b'daqqa wahda. Hello, hello. Hello, mill-lider għanna daqxej. Problemi fuq il-linji, għawnek. Ma importanti. X'ħan għamlu? Nilħu nurwom kif għamilna l-pasta Charles. U mela, u Bin-nofs qamar. Umbat nistaw nurwom kol singing. Għafix tfakkarni. Edha nara serje tal-Vanity Fair jisawa. U daw għandikun fi żmien kien joqgħod jgħalmuhom kif jagħmlu ek xaħġedu jinżlu. Demi plie. Dritti. Demi plie, grand plie, Vanity Fair. glissad. Eh. Jina kont fuq program fejn isu Fame Academy. Issa ilu 20 sena ta' kien jismu l-sfida. Ma tiftakrux fuq l-sfida. Ma tiftakrux fuq l-sfida. Konna nitalmu l-kant, konna nitalmu d-drama, konna nitalmu spin. Kien jalemni Felix Buzuttil. Le, kont meċċejt. Jekk wieħed mit-tajjeb, kien wieħed mit-tajbin. Għax Alla jbirek dejjem. Ukoll. Dejjem kien ħabrik it-tifel. Jahdija ħannaraw għax John mill-lider għamel. Il-kejk? Il-kejk din hija l-preparazzjoni ħanejdu l-om daqsxejn. Ġviri għandek il-cauliflower, Alright, il-pastarda, Iva, bites, is-seba bajdiet, ġvera. Kemm għamilt John? Betu Iva? 150 gramma. 150 gramma Iva? Daċi zejt, il-lejt il-basla mal-Italian herbs mix. Ok. U issa ħallejta tibret, qabel ma ħallat kollox inkella il-bajt jaqadri qabel ma daħlu ma tkun tista' taħdmu Ok. fil-cauliflower. Ma xorta fija l-lob, ta' għavolja xaħġa tgħid sempliċi. ħanara biex indaħħalha. Jina, dejjem hekk ngħid. Biex tkun lesta qabel l-aħħar tal-programm. Il-forn kemm għamiltu? Il-finishing touches. Ma jridx Hija li għandi iċriki tal-basal u żejjen il-wiċċ. Alright. Da kollox. U mimlija protein, jedek il-bajt. Mela. Jena naħseb pero ħanaqbiza mux ħaniħu tant. Għaliex inti. Il-lejla femmer il-noħnem. U pastart jaffettwani ħazin. Normalment. Jimporta għadajċ kollox. Għadmu mux f'interess tagħna. Iminti biex tispiċċa Kunu nafu l-effetti tijak, mela, unek għanna xħejt ċaqlalek. Kollox, il-forn kemm għamiltu il-forn? 180. 180, ok. Kemm tħallija betu Isu kważi 40 minutes. Mela, jaqbilek id-daħala. Għalek t-najlek. Għanniħu naraw. Naraw fiha pero, Il-rizultat finali. John, mux tal-li jisajjar tajjeb, bis tal-li anka kif Jien jiplejtja, kif jizejjen. Għatma doqt ikel forma ta' cake tipo, din ħaġa ġdida. Għara, xo battaf xie għamillek, id-daqquni. Le, ma xini fettillu, jgħameleka. Tlimta kif namel. Ti għafek daqqa għagġiri, mux għandak is-sentenza. U tlestija. U tasal biex tlestija, fil-bicċa xol. Kollox jek tajjeb. Isa kanzunettek wafqed, daqse. Dak ġi kunet jaffek sentenza li jmissu. Kanzunetta jina nibdija. Computer. Kanzunetta li jmiss. U daqqa uħada jifrizja. L-istess ħaġa. Beħe, immaġina, Ikun irid reset. Freeze, freeze. Freeze, John, freeze. JMV, freeze. Freeze, freeze, freeze. Ħajħodunna ritrat, freeze. Għaw jina bieċa xogħol biex tifriżani. Il-fat morx. Konna freezer kbir. Ma morx nara James Bond, għax t-letzija beda Marja. Li, mela, jina ħanaddik daqxejn fej JMV għaliex għandi mistiden ieħor li jina
mux ħejdikom, mux tifmuna għazin iffissata fuq, imma tant nammira, ma nammira l-kom. Fimnik. Imma jina dal-istrument iġenninni ta' vera. Iġenninni. Ħana rawx naħseb illi wasalu, John, ma smajtek sew ta' għaxin tilku għad waraj. Wahdek jem wara. Tista' nkomplu wara unu. Wasal. Nilqaw maħna l-Reggie Clues, grazzi ħafna illi aċċettajt erġajt l-istedina tagħna Reġi npoġġu daqsxejn bil-qiegħda. Inti issa daw ħbib tagħna. Kollha tafhom, għarhom kollha qegħdin lesti hawnhekk qegħdin niċċelebraw u x'veru għada il-miliet. U ovvjament intu wkoll kellek ħafna impenji għax dejjem impenjat kif kien dax-xahar ta' Diċembru. Għal-mużiċisti dan l-iktar li naħdmu naħseb fis-sena kollha. L-festi nieħu pjaċir jiena għax ikun hemm ħafna ekel tajjeb u n-nies jinġabru fej jistgħu ħanejdu hekk restrictions. Imma għalina naħdmu ħafna tax-xahar żgur. Ekku. Kif se tħadd mal-familja, ċermament se tagħmel? Normali, għaret n-mur ndoq fil-knejjes u hekk u mbagħad nintaqgħu mal-familja, niklu ħafna, niklu żejjed naħseb. Nippreparaw għal New Year's resolutions u mbagħad xi morru g-gym, xi ħaġek. Suppost. L-ewwel niklu mbagħad iridu nibdew naraw x'se nagħmlu biex nerġgħu ninżlu fejn inkunu ma tħobbek tiekol wikkil inti jew. Iva. Għandi naqra sweet tooth jien, nħobb il-ħelu. Mamma, jimma noqgħodx mingħajr il-ħelu, problema. Imma ġrajna minn meta konna żgħar. Veru. Jekk nieħdok lura, l-ewwel kelli l-kejli kuxkiri. U badnat ilhom x'inhi l-aktar ħaġa li kieku nitfek lura jiena fiż-żmien nista' nagħmlek f'liema parti tmur kieku hekk li tajt. Qed naqqar xi ħaġa minn ġol kexxun. Naħseb għandi ħafna memories bieħ minn meta kont tifel żgħir hekk, imma ma nistax ngħid li hemm sena li nixtieq immur iktar minn sena oħra għax il-ħajja hekk tkun u mbagħad ikoll ħafna esperjenzi u hekk u kollox tieħu xi ħaġa minnha. Ekku. Jiena immaġinak illi apparti issa ċajt. Kultant tibda tajt imma iddoq ċertu melodija u hekk illi tibqa' f'moħħok. Per esempio, jiena kien hemm silta Oliver Twist. Illi huma siltiet illi jibqgħu Where is Love. Waħda mill-aktar illi hekk meta nismagħha għandha xi ħaġa fuq jiġifieri dis-song. Għandek inti xi waħda hemm sabiħa mhux. Tidoqqin nara. Wis. Vera. Nista' nsaqsik xi ħaġa. Li trid saqsi. Tiftakar fejn kont l-ewwel darba li smajta dik? Taf għandek xi idea għaliex kellha effett fuq hekk? Ħaġa kont għadni l-iskola sekondarja jew xi prize day dak iż-żmien. Konna nagħmlu xi musicals jew hekk. Għax di xi ħaġa li nemmen fiha ħafna li l-mużika għandha ċertu saħħa li anke tieħdok lura tiftakar fejn kont. Aħna iswana association ma xi ħaġa speċjali f'ħajjitna li dejjem nibqgħu niftakru dik. U jista' jkun l-istorja stess li qed tara ġifieri jekk kun xi musical forsi għandek xi ħaġa li qed. Anke kien insertaħ pereżempju fuq it-televiżjoni jew hekk taf li nerġa' nara Oliver Twist għandu bħal Scrooge pereżempju nara kemm nara jekk ninserta inkweet indawju waqt ir-reklam ġieli ndawwarlu ftit jitħa nara xemm. Taljani, ovvjax, ta' Malta nkun għasta ħabba xogħol tiegħi. Imma waħda minn dawk illi knarajt li ħaneħel hemmhekk. Jien għandi musical partikolari li dejjem kien għal qalbi u fil-fatt għandu x'jaqsam ma' Christian. Christian. Kont daqejta miegħu. Li waħda Fiddler on the Roof. Għax l-istorja wkoll. Ħafna family values. Naħseb ħafna nies japprezzaw għax jistgħu jirrelate. Milux kellna kompetizzjoni. U fil-fatt ftit ilu konna din nieħdu ftit telefonati imma waqgħet il-linja xi ħaġa jiġri kultant ma nafux x'ikun eżatt u nerġgħu nirrisettjaw il-linji tagħna.
Imma meta minnija fil-kompetizzjoni ma l-ewwel għal-bidu ma ġitx fiha. Għaliex kultant jiġilek ma nafx inti kemm, imma kultant pereżempju tisma' kanzunetta, imma titlu ma nkunx nafa, meta jsemmu idhom li ta' naħseb qatt ma smajda. Nismaħħa u mbagħad ngħid iva, ngħid it-Ring Zabel u hekk. Tkun taf il-melodija ma tkunx taf x'isma. Fil-repertorju tiegħek hemm xi kanzunetti li tieħu pjaċir iddoqhom, ġivin qed tgħid li mort f'ħafna postijiet, imma hemm xi kanzunetti partikolari li inti kollok ġennek. Nibda meta nara l-orkestra pereżempju, u nibda ngħid ngħidu naf milux kelli il-Chevalier Maestro Marka Ġus, u kien hemm ir-requiem qal kien hemm 8 movimenti, u nibda ngħid hemm xi waħda minnhom aktar toġobhom l-orkestra jew aktar adattata lihom. Hemm momenti fejn jiġrilek hekk inti. Ħafna, u fil-fatt illum mużiċisti li tkun naqra iktar diversified, ma tistax tibqa' stil wieħed. Allura jien għandok ħafna affarijiet differenti u għandi repertorju li nħobb different styles ukoll. Fil-klassiku jiena classically trained ovvjament, meta ndoq mal-orkestra hemm ċertu movimenti ta' sinfoniji li dejjem tibqa' tiftakarhom anki meta ddoqhom hekk tħossok tellawlek ix-xarf. U mbagħad hemm pereżempju naqra jazz u anki pop u rock ġifieri llum dejjem. I mean mużika sabiħa ħafna u dejjem naħseb kulħadd iħobba u there's so many different styles, speċi dejjem sassib xi ħaġa li tħoss. Hija kollox għalik inti. Ħafna. Hija l-violin narak meta għandha tarbija f'ħoġora, kważi mingħajru tħoss xi ħaġa nieqsa. Veru. Għalija, I mean, daqskemm għax niġi minn familja mużikali, allura anke qabel ma bdejt indoq il-violin kelli mużika madwari kull imkien, allura parta mill-ħajja tiegħi isni qed niekol meta nistudja jew meta ndoq għax iswed nieħu nnifs. Kont qattaħin kuljum titrenjax nimmaġina li skont, għax illum daqskemm qed naħdmu li trid taħseb għal kemm se tagħmel sigħat ix-xogħol ukoll. Imma kieku pereżempju m'għandix xogħol nista' nistudja 6 sigħat, 8 sigħat isu mhux xejn. Isek ġurnata sħiħa dej. Tista' għax daqskemm hemm repertorju x'tagħmel u anke għalik speċi tistudja affarijiet teknika, scale studies, affarijiet għalik biex għaddaq biex tkun aħjar. Ma jiġrilekx li tmur tipprova torqod u tibqa' tisma' ġew idnejk ġifieri għaliex xi kultant, pereżempju qabel ma jibda l-ewwel programm. Il-lejl ta' qabel nkun ġaħlom tu kollu, imma nibda noħlom. Pereżempju li l-cameraman ma waslux, jew li imma jiġu affarijiet illi ma x'qatx kellek xi ħolma hekk stramba jew. Meta bdejt fil-bidu kont ninkwita ħafna, għax dejjem t-xogħol jissir tajjeb aħjar. U meta jkollok xi ħaġa kbira bħal xi audition jew xi recital tinkwita iktar lejn ta' qabel. Imma issa iktar li jiġrili jkolli isni adrenaline rush wara konċert sabiħ hekk. Għax l-enerġija tibqa' tieħu s-saħħa mill-kunċert u tibqa' miegħek. Allura ma tmurx id-dawra torqod mill-ewwel wara konċert u speċi tittoħroġ u ikollok dal-saħħa kollu ma tafx se tagħmel bl-enerġija li għandek. Mela, aktar kmini fil-programm kont qed nitkellem ma' Kejlu u kulħadd jgħid xaġa li iddejqek jew hekk jiena ma nistax nisma' bil-kelma riżoluzzjoni pereżempju. Għaliex sew qatt ma nżomma nagħmel għal xejn u laqas wediet ma nagħmilx għax inti mhux għal xejn. Tajt qalbi ngħid aħjar ma ngħid xejn. Inti fil-każ tiegħek mhux nsaqsik x'inhi il-riżoluzzjoni tiegħek. Hemm xi ħaġa li verament kif tista' tkun hemm xi ħaġa li qisu jixellek bozza ħamra hekk jiġifieri tista' tkun kanzunetti, tista' tkun li tara xi ħadd, tista' tkun li tkun f'xi post jew f'xi film li vera jdejqek jew hemm xi ħaġa hekk. Le, resolutions għamilhom kull sena u isni bħalek jiena ma nistax inżommhom is-sena kollha, allura nipprova nara kemm nista' nġebbidhom. U pereżempju innaqqas l-ikel u mur il-ġim, dawk affarijiet li dejjem nipprova. Ġi dejjem aware inti jekk tal-ikel. Affarijiet hekk imma mbagħad il-schedule tagħna mhux daqshekk consistent, ma nistax noqgħod regolari. Nixtieq imma l-ħajja tagħna mhux hekk tkun tal-mużiċisti. Għandkom ħajja jibsa għalkemm dejjem naraħ kulħadd għandu rwol tiegħu, kull xogħol għandu is-sabiħ u l-ikraħ u
id-diffikultajiet, imma l-mużiċist irid jistudja, irid jipprepara. U dejjem tridu tagħtu pjaċir il-dak li qed jismakom tkunu hemm ġifieri ixin il-problema ġieli kellek każ li pereżempju vera għala xi ħaġa jew hekk, imma inti xorta waħda trid tmur, xorta waħda trid iddoq. Iva, ħanejlek, il-ħajja mimlija esperjenzi sbieħ u jkun hemm xi ħaġa kera da kultant u tibqa' dejja. I mean, fil-fatt jiena nieħu ruħ mix-xogħol, nieħu pjaċir man-nies, nieħu pjaċir nara n-nies jieħdu pjaċir mid-daq tiegħi u ma nħossu x-xogħol għalija isu xi ħaġa li nieħu pjaċir nagħmlu, allura ma jinħass isu xogħol ta' dwejja hekk. Imma trid tkun professional, ġifieri ġieli naħdmu tard, namlu xi konċert fis-sajf, pereżempju ta' Joseph Calleja, jkun tard ħafna u l-għada titqum għal-rehearsal fid-disa tkun ix-xogħol. Tħossok x'tħossok, tidħol fil-karazza, tinħased, tilbes u tmur x-xogħol. U dak it's just a job, ġifieri titratta naqra isu bil-sens ta' professionalism titaħseb fil-ħin ħafna, time management tkun diffiċli għalina. Għax id-daq mbagħad ma jafx daw l-affarijiet, ġifieri inti tistudja u tara kif sa tistudja għax trid tkun preparat dejjem. Ħammur għal nibda nisaq daqsxejn bil-mod il-mod lejn it-tmiem ta' din id-diskussjoni. Inti taħdem għalik il-countdown li tajt mela kif jgħaddi l-miliet, għaw min, il-numri, il-ħin, il-ġranet, kollox għandu signifikat. Jina waħda minn dawk, ġifiri, niftakar blezat u skont libsa umma minn kon, kollox bil-kolur, kollox, ġi computer, ta' vera. U tibda tajt me lista mill-miqbaqa l-axar 7 jiem, niprofa naddijom bil-kwit kem nista, niprofa kem nista. Imma battejt mela ġeja s-sena 2022. U niftakar, tant kont preparata s-sena li għaddiet, sensat illi fl-axħar kien inqala il-Covid, kien hemm il-varjant, insomma, u mamma mija fl-axħar jumejn, insomma, u ma milċej, u bdiet is-sena vera ħassejtni waħdek l-ewwel ġurnata kienet daqsxejn kienet bix-xita niftakar ma kienx daqshekk ġurnata sabiħa. U tibda tgħid min jaf se jiġri fl-2022, imma ġiet bil-maqlub għax vera kienet sena sabiħa għalija, sena bis-sens, sena li tfisser ħafna. Inti minna ħatijak, hemm daw il-ħsibiet li jkunu għaddejjem fil-garigori ta' moħħok, hekk li tajt l-aħħar ġimgħa u issa għanna s-sena li ġejja. Iva, fil-fatt mill-festi kollha New Year's għalija speċjali. Nħabba isu tħossok renewed, għandek sens ta' tibda mill-ġdid u għandek isak opportunitajiet ġodda li tista' timxi għalihom. U jina kif qed int, jina naħdem bid-dati u l-goals u per eżempju l-Orkestra Nazzjonali dejjem indoq u kull ġimgħa għandna programm ġdid. Imma mhux kollox fih l-istess ammont ta' xogħol. Allura taħseb għal kull ġimgħa isu production mill-ġdid. Mhux l-istess, dejjem ikun hemm variables li tikkonsidrhom u you have to be somewhat flexible, ġifieri tipprova tkun regular, tkun regimented hekk bid-disciplina. Imma mbagħad trid tkun preparat għal kollox għax kif qed speċjalment fi żmien tal-Covid għax istrina biex tippanja xi ħadd tippjana xi ħadd il quddiem kollox l-aħħar sekonda jinbidlu. Ekku, Reġi, jiena nirringrazzjak tal-li rġajt aċċettajt l-istadina tagħna sa nistidnek biex ovvjament ħat tippreparanna x'qed mela beda jgħidli fid-dlorunduruvna. U daw ġieli iħallini b'sorpriża, jibqgħu ma jgħidulix u jiena control freak u nammetti u diffiċli biex nimbidel. Għaliex irid inkun naf kollox, kien hemm programm partikolari jgħidu li itlat, indhom jekk ma kunx naf fejn sejra pajjiż u se jiġri insija għax ma nagħmilix żgur ġifieri. Imma grazzi mill-qalb u nawguralek xewqa sbieħ lilek, il-familja, kull suċċess fil-ħajja personali u ovvjament il-karriera tiegħek li għadbaqalek. Mhux ħażin, għad kollok x'tagħmel mhux ħażin. Reġi, grazzi ħafna, God bless you, verament, minn qalbi. Għan istidnek hawnhekk ħalli nippreparaw il-numru, ġvera, illi imiss hawnhekk, mela ħan nisimgħu daqsxejn il-numru li preparajtinna. Għan il-bess il-nuċċali ħan ara sew ukoll.
ejja. Kemmek kienet proset li l-ek u koll, Christian. Kienet silta ek, le, movimentata ħafna. Allegra. Allegra, u koll, allegra. Kem għonek ġo ma jawx minuta, ma jitċaqlax l-emmolaw. Mandux kwiete, jitħajot naqrek kek jisma il-mużika. Xil-kċina ma ta' Nismaħħa, Ċina ma jawx, vera. Nkun qed nismaħħa l-mużika. Kont tismaħ. Semmejtu film wieħed mill-favoriti tiegħi, Oliver Twist. Liżjed frażi li toġobni f'dik il-film hija Please sir, give me some more. Jina n-ringrazzjak u koll, jekk kont tixtieq li tibqa' magħna, you're more than welcome aħna hawnhekk. Familja ġifieri nistejtnak tibqa' magħna hawnhekk u tkompli tgawdu wkoll il-programm. Reġi, grazzi ħafna, aħna se nkomplu hawnhekk ukoll bil-telefonati tagħna ħanaraw minn għandna fuq il-linja numbers huma 22913 401 jew 402 se nsejja daqsxejn il-JNville u lil Mastru. Ejja, sabi, ejja. Nanik, meta jkollna xaħġa, helwa, zaħira. Il-fenek spiċċaj taħħa. Liex, fenek, għajma. Għana raw da xej, JNville, ġeja unek, għax jitranġa kemmu. Hello, min għanna fuq il-linja? Hello? Sendilna vanitu. Hello? Importanti li Hello, fl-axħar, inselmulek, sinjura. Innutaw jirrasi barra, untom Hello? Hello, X'ismek inti? jina Patricia, Patricia, inselmulek, kif inti Patricia? mux ħazin, grazzi. Inselmulek nilqaw fil-program, grazzi ħafna. Mela, kif sa taddih il-miliet? Issallum lejlit il-miliet, il-lejla nafse tagħmel. Għatmur il-qoddis, se tagħmel sabiħ. Aħna s-soltu sa nintaqaw dar ġifiri għaw fija bil-Australja, kombinazzjoni għat ingawdu ukoll. Ok? Iva, u l-ewwel marru naqra fejn mamax, edha fil-ħom. Nqattaw kemm nistgħu naħim magħha, ekku. U l-għada jitla' ħija ġifieri, nqattaw kemm nistgħu magħha ħin, u mbagħad niklu għandi ju, nintaqgħu id-dar. ċaġa sabiħa u taqgħet il-familja u dejjem niftakru wkoll anke telefonata. Kulħadd jieħu pjaċir li tiftakar f'dak li jkun u tgħidlu kif inti. Għandek bżonn xi ħaġa, mhux hekk. Mela, daw iż-żewġ imqarbin hawn ma' ġembi. Imqarbin u sejrin tieħasna fejn. Imqarbin sbieħ, Antonella. Imqarbin sbieħ, lej. Jina nrabbihom qed ngħid li huma. Mela, xi ħaġa li. Mela, ħanilagħbu logħba. Ħanisimgħu hawnhekk lil Christian, isimgħu sew, all right? Mela, ħanistieden il-JNville, ħatmur inti wkoll, ħanes ukolla. Flimkien lejn il-pjanu. Iva. Għaliex, ovvjament, kulħadd se jagħmel ħoss ta' din il-kanzonetta. Mela għal titillidjana Christian, ġifieri sinni, fakkarni x'ismek Patricia, right? Patricia, isma' sew din il-kanzonetta li ħajamlulek hawnhekk. Mela, għajdin jiftemu x'kanzonetta ħajamluk nisperaw li nagħmlu ilha faċli għaliex. Mela, għana tlaqna Patricia moħħu kemm. Eccolo, tara ġi. 1, 2, 1, 2, 3. When the snowman brings the snow, well, he just might like to know. He put a great big smile on somebody's face. If you jump into your bed, quickly cover up your head. Lock the doors, you know that sweet Santa Claus is on his way. Taf laqas nafa di kanzonetta. Jatta! Dejjem hekk jagħmlu. Vera ma nagħmilx. Għadek ma smajtx. Mela, Patricia. ħanamlu ila. When the kids start singing and the band begins to play. Oh, I wish it could be Christmas every day. Let the bells ring out for Christmas. Inti taf
fadi kanzunetta. Jimma nafil. Ma da biex daqqa. Mela, Patricia, ħantik xaħġa vera faċli. Tajjeb, jina niddelitta bil-qnipel u bil-John John u da. Mill-assinjali t-titlu. Twila xejn. Le, mela, għallek inti għamil il-mike maħalli action titkellem. Biex ikant orrajt, biex jitkellem. Biex nitkellem. Mela, Mux imdorri bih. Patricia, hemm xi kanzunetta x'daw ħajajjuni l-lum vera. U l-lejla nibqa' d-dar. Mela, hemm xi kanzunetta tal-miliet li inti vera toġbok lilek. Jina White Christmas inħobba. White Christmas, sabiħa, dik nafa, Iva. Bicċaret. Għadkanta ftik maħħom, isma? Għadkanta. Just like the ones. Mela, bil-bidu. Fidejja, damaj. Dreaming of a Christmas. Just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear, come on, sleigh bells in the snow. Isa Patricia, mana. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card arrives. May your days be merry And bright. and Olha, maestro. and may all your Christmases be white. Għallejta mijaj, għamlu mijaj, ma għajma. Iġaluni l-isħiek jamlu. Għajma. U bil-vibra, Meta jitla li xibdikom bil-vibrato. imma l-um lejlet il-minita kollok jaddi. Patricia. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey! La, widnejja, ix-btar għamlu Kammar wadnej kbar. Jek tirfisni jina lejla. Mela, Patricia, inti rbaħt voucher ta' 25 euro grazzi għat trattorija De Manuele. Tal-ġara, all-right? Brava. Grazzi ħafna. U nawguralkom il-miliet u s-sena u li konna s-sena tajba, healthy. Ekku. Forsi nkunu aħjar u xbera, kulħadd ikun kontentu mal-familja. Ekku, brava. Grazzi ħafna. Nselmulek Patricia, u si. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Mela, għanna telefonata oħra, 2291341, għax kena il-ċaħat għet jistenna fuq il-linja. Mela, ħanna raw se jivvintawna issa. Hello, min għanna fuq il-linja? Hello, Tessija Bela, please. Xismek? Tessija Bela. Tessija Bela, miż-Zejtun, inselmulek tessin il-għawk fil-program, issegwina regolari inti. Mux ħazzin, Issegwina u koll. Mela, se tagħmel sabiħ, għax għandna kurzita, isma' s-sajjar, tajja panzi. Ħassajja xi ħaġa. Gora, laħas m'għandix preparat. Se taqbattu d-dundjan? Jibqaw bil-ġuħ. Le, dundjan ma tantx inħobb nagħmel jiena xi kuzzjaw. Okej. Se tagħmel mela? L-ewwel platt ħanagħmel faqqih mimli bitta mhux bejniet u hekk. Okej. Mbagħad ħanagħmel żewġ sopop inħobb nagħmel jien waħda tal-qara ħamra u l-oħra tal-brokkoli. U nagħmilhom fl-istess platt, ta' jiġu zbieħ. Immaġinom fil-platt palissa l-isti. Ejwa. Mela, ħanamlu l kanzunetta li l u kol tessi. Ismana tajjeb, alright, għallim batwara. Namlu l ħanaraw xie Għana demmi preparaw. ġuf diffikulta ma ta' nkunu samlu kanzonetti biex mamlu mux tqal tajjeb. Imma di suppost tafa, għax di kullħat joqgħod bravu għalija, mux hekk? Sajjajn, ekku. Għanaraw. You better watch out, you better not cry, you better not pout, 'cause I'm telling you why. Come on. To town,
He's making a list, he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good, for goodness sake. You better watch out, you better not cry, you better not pout, 'cause I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. Ma kantajt in-nix ħafna, Titħaw? Jimma smajċej. Għax kienet ħanaqbet għas-senjura. Isa ħanrebħu kir-regal. ħanamilek bil-mod, slow version, ħalli tkun tista' tidħol magħna. You better not cry. You better not pout. You better not pout, 'cause I'm Isa. Santa. Santa Claus He's is coming to town. Brava. Proset. Hemm xi kanzunetta bil-Malti li inti tkanta xi biċċa. Bil-Malti. Bil-Malti. Inna per eżempju ninu tal-miliet. Ommu tal-miliet. Il-għajt tal-Astanija, Santu Ninu tal-miliet, ommu tal-miliet, il-għajt tal-Astanija, Santu Rokku tiġrija. Għasek, mela, tlaqna, aħna għalik. Tessi, tħobb il-hello inti? Tħobb il-hello? Mela. Tħobbu, ħana tuk hempel. Hempel, għandek il-cake, għandek il-min spice taħlita sabiħa, minn kollox. All right? Okay. Importanti ħafna li aktar tard wara nofsinhar mistatejn il-qoddim ejja reception tal-PBS ġib l-ID card miegħek ħalli tieħdu miegħek hux vera l-ħemper mal-ewwel, all right? Ħajkun qiegħed lest jistennik. Ftemna? Okay. All right. Grazzi, semmulek. Auguri. Proset. Bye. Mekkem huma Halloween. Mela, ħanif ftit hawnhekk ħalli nerġaw nlaħalħu ftit il-garġi. Il-kordi fuq tisma. U battajt li ma tkantax, tajjeb. Daxe, għana sammorru. Tajba li. Okay. Mela, ħanif hawnhekk ħankomplu aħna hawnhekk għalikom reklami u lura l-programm. Ibqgħu hemm. Hawnhekk wasalna fit-tmiem il-programm tal-lum għad-diġi moħra u ġveru. Grazzi lilek. Pace, sur pace. Pace kon irida, Andrew Pace. No party. Grazzi lilek jien. Grazzi bil-qalb u nawgura lilek u l-familja kollha. Eżatt. Jina nirgrazzjaw koll lilek, Christian, u l-daw kollha li llum kienu fil-programm bħalma dejjem nagħmlu. Grazzi lill-crew kollu u minn hawnhekk nixtieq il-miliet għalissa ngħidu l-miliet ħieni fil-paċi kemm lilkom li qegħdin hawnhekk kif ukoll lill-tim kollu ta' dan il-programm u l-ħaddiema kollha x-xandara kollha mhux tal-PBS biss jew TVM u TVM News Plus imma anke x-xandara kollha ta' stazzjonijiet oħra li huwa mument li ninaqdu flimkien. U għalhekk jiena nagħmel appuntament ieħor għal magħkom għan nhar it-tnejn. Il-miliet it-tajjeb, il-paċi ma'kom, u għawnek ħalalqu bl-aħħar kanzunetta. Merry Christmas to everybody! Are you hanging up on a stocking on your wall? It's the time that every Santa has a ball. Does he ride the red-nosed ranger? Does he turn up on his sleigh? Does the fairies keep him sober for a day? So here it is, Merry Christmas, everybody's having fun. Look into the future now, it's only just begun.
you waiting for the family to arrive? Are you sure you've got the room to spare inside? Does your granny always tell you that the old songs are the best? Then she's up and a-rockin' and rollin' with the rest. So here it is, Merry Christmas, everybody's having fun. Look into the future now, it's only just begun. So here it is, Merry Christmas, everybody's having fun. Look into the future now, it's only just begun. Auguri! Auguri!